Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Il-kċina hija kamra vera importanti ġodar. Fija, aħna nippreparaw li kelli nkunu ħanieklu. Il-kċina, bħal kull kamra oħra tad-dar, għandna nżommuha nadifa. Għaliex? Biex ma jkunx hemm xi mikrobi li jistgħu jikkontaminaw li kelli se nieklu. Meta nkunu ħansajru, għandna naħslu jdejna sew u nimsħu l-bank tal-ikel biex bekk kollox ikun lest u nadif biex nibdew insajru. Psst, smajt li fir-razzetta Zizi baba ħassajjar xi ħaġa tajba. Tgħid ħassajjar. Diġà qed inxammar raħat fuq. Illum baba qed issajjar ikla kbira u Zizi u sħaba qed jagħtu daqqatit ukoll. Qabel jibdew, Zizi ċib iċ-ċaruta tat-tindif u diżinfettant biex inatfu l-mejda u l-bank tal-kċina qabel jibdew jippreparaw l-ikel. Zizi u sħaba il-koll lesti biex jibdew jippreparaw l-ikel flimkien ma' baba. Zizi xogħla hu li tqatta' l-ħaxix. Il-ħaxix qed tqattaw b'sikkina fuq din linjama kbira biex ma tagħmilx sara l-mejda tal-ikel. Il-ħaxix li mqatta' qed tpoġġih f'din l-iskutella biex aktar tard isajruh fil-forn. Nunu qed jagħmel taħlita biex jagħmlu kejk kbir u sabiħ. Se jagħmlu kejk tal-karrotti. Baba ċabitlu ktib tar-riċetti biex Nunu ikun jista' jimxi magħha. Nunu qed jiżen l-ingredjenti fuq dan il-miżien biex żgur jitfa' l-ammont tajjeb. Jitfa' l-karrotti mitħuna u l-bqija tal-ingredjenti f'din l-iskutella. Iħallat kollox flimkien b'din li marfa tal-injam kif ilesti jifrixhom f'din it-tortiera. Sadattant, Kika qed iċċib aktar ingredjenti biex jagħmlu soppa tal-qara ħamra. F'idejha qed iġġor qara ħamra kbira kbira. Din se jqaxruha u jqattawha biċċiet żgħar biex jużawha fis-soppa. Baba qed ħokk il-ġobon b'din il-ħakkika. Il-ġobon se jfirxuh fil-wiċċ tas-soppa. Tistaqsi lil Tetu biex inawlilhom borma sabiex jibdew is-soppa. Tetu jċib. Żomm daqsxejn Tetu. Baba borma qaltlek iċċib, dak li għandek f'idejk ngħidulu taġel. Lejja ħasra Tetu, dik skutella, mhux borma. Borma tkun tonda bħal skutella, imma iktar fonda. Ikollha widnejn biex naqbduha f'idejna u jkollha għatu wkoll biex nagħtuha bih. Proset Tetu, dik hi l-borma. Paċi u slim, saħħa u grazzi, kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.